Nixtiequ ma illum nifmu kif fix juħitek bqajt tindokra ħsibietna kull waqt ikun xi jkun. Stinkajna kemm stinkajna, inħallsu lura denna ta' kemm int għamilt magħna ma nistgħu nifduh qatt. U għalhekk anke din il-ġenerazzjoni nagħtuhom kemm nagħtuhom, nożżuhom kemm nożżuhom l-anzjani tagħna. Nonfqu kemm nonfqu miljuni f'servizzi ma nistgħu qatt nifdu dak li huma għamlu għall-poplu Malti u Għawċi għal pajjiżna u għalina. Din hija silta mill-messaġġ li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal fil-Parlament meta tnejn wara nofsinhar il-Kamra tar-Rappreżentanti selmet il-memorja ta' ommu Frida Grech, messaġġ forma ta' poeżija li tfakkar il-memorja tal-antenati li ġew qabilna u li mingħajrhom Malta ma kienx se tkun kif nafuha llum. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament Bernard Grech sellem il-memorja ta' ommu fejn saħaq li hi għalkemm għażlet li taħdem id-dar full-time u forsi għal ħafna ma kienx titqis bħala mara ta' suċċess, rabbit il-familja f'Ożza u rawmet valuri sodi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lill-ommu tal-Ożza l-imħabba u t-talemet li tagħtu matul ħajjitha. Minnaħa tiegħu il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar fil-waqt li estenda l-kondoljanzi lill-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-qraba tiegħu f'mument daqstant diffiċli, fakkar kif Frida Grech kienet mara li mhux biss tkellmet fuq valuri ewlenin imma għexithom u għaddietom lill-familja kollha. Fost ħafna valuri li Frida Grech kellha għal-qalba kien hemm il-familja, l-volontarjat, is-solidarjetà u fuq kollox il-valur tar-rispett. Minnaħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fakkar kemm Frida Grech kif ukoll ir-raġel tagħha kienu involuti fil-Malta Prison Fellowships u insista kif hi kienet mara illi tgħin u mara li sservi lil ħaddieħor. Tkellem ukoll l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia fejn tenna li Frida Grech ma kienx mara ordinarja. Anġlu Farrugia fakkar kif l-eżempji tajbin li mxiet bihom tul ħajjitha rat kif għamlet sabiex taddihom lill-familja.